il-lejla tajba u nsellmulkom, nilqgħukom bħal kull nhar ta' ħadd fil-għaxija għal din il-lezzjo divina imwassla f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn minn ġimgħa l-oħra Djoċesi ta' Għawdex qed waslilkom riflessjonijiet fuq il-liturġija tal-kelma, il-Vanġelu, partikolarment tal-ħadd li jkun imwassla minn diversi saċerdoti u biblisti. Illum il-festa tal-Magħmudija tal-Mulej hija l-festa li tagħlaq iċ-ċiklu tal-istaġun tal-miliet, iż-żmien liturġiku tal-miliet u tiftaħ iż-żmien ta' matul is-sena. Il-lezzju divina llejla sejra titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-kelma ta' Alla billi flimkien ma' dawk li qed janimaw il-kant insejħu l-Ispirtu Santu sabiex idawwal il-mixja tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu. Missier Qaddejs, illum mod partikolari nitolbu l-Ispirtu Qaddejs tiegħek fuqna biex jimlina bil-qawwa tiegħu, jimlina bl-Ispirtu, bl-istess Spirtu ta' Ġesu, dak l-istess Spirtu li kien jgħajjex, kien jagħti l-ħajja, kien jagħti l-qawwa lill-ibnek Ġesu. U li jien tixtieq ta' tiħlilna, li jien diġà tajtulna fil-Magħmudija u tixtieq li aħna nħadmuh, li aħna nozzuh, li aħna nħarsuh, li aħna nħalluh jagħti l-frott fina.
Inroddulek ħajr mis-sier qaddis għal dan l-ispirtu ta' ibnek Ġesu li inti tajtna. Għatina li jkollna moħħ u qalb kbar biżżejjed biex inkunu nistgħu nilqgħu dan id-don kbir tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu il-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jisħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu u jammitkom bl-Ispiritu Santu u n-nar. Ġara li wara li tgħammet il-poplu kollu, Ġesu tgħammet ukoll. U waqt li kien qiegħed jitlob, is-smewwiet infetħu u niżel l-Ispiritu Santu u der fuqu fis-sura ta' ħamiema. U mis-sema ġie leħen jgħid: Inti ibni l-Għażiż, fik sibt l-għaxqa tiegħi. Il-kelma tal-mulej.
qegħdin niċċelebraw is-solennità tal-Magħmudija tal-Mulej, imma wkoll din it-tifkira, din il-festa tagħmel parti minn dik li ngħidula l-Epifanija. Aħna ċċelebrajna l-Epifanija nhar il-Ħadd li għadda. Il-Mulej juri lilu nnifsu hekk tfisser il-kelma Epifanija f'diversi ġrajiet tal-ħajja tiegħu. U fit-tradizzjoni antika tal-Knisja, it-tliet ġrajiet prinċipali illi permezz tagħhom il-Mulej juri lilu nnifsu huma l-adorazzjoni tal-Maġi li ċċelebrajna nhar il-Ħadd li għadda, il-Magħmudija tal-Mulej li qed niċċelebraw illum, kif ukoll il-ġrajja tat-tieġ ta' Kana, is-sinjal f'Kana tal-Galilija. Ngħidulhom l-Epifanija għaliex dawn il-ġrajiet jagħtuna tarif, juruna, jirrivelaw, juru dak li qabel kien moħbi, għalhekk Epifanija, jirrivelaw, jikxfu dak li qabel kien moħbi fil-persuna ta' Ġesu. Il-ġrajja tal-lum li bija nagħlqu iż-żmien tal-miliet, il-ġrajja tal-Magħmudija tal-Mulej, turina l-iskop tal-missjoni ta' Ġesu. Għaliex ġie Ġesu fid-dinja? X'kienet il-missjoni tiegħu? U Ġesu propju fil-ġrajja tal-Magħmudija jiddeċiedi, jaqbel, jagħżel illi jkun ħellies, Salvatur, Messija skont kif jixtiequ il-missier. Għalhekk imbagħad fl-aħħar tal-Vanġelu insibu l-frażi mis-sema, inti ibni il-maħbub, ibni l-għażiż u fik jien nitaxxaq. Hekk irridek jien, hekk nieħu gost bik jien, dak hu li nixtieq minnek jien. Ejja nippruvaw nidħlu ftit ftejt f'din il-ġrajja biex nifhmu x'irid juri minnu nnifsu Ġesu mill-persuna tiegħu Ġesu permezz tal-Magħmudija tiegħu, u allura ma nifhmux biss lil Ġesu imma nifhmu wkoll lilna nfusna. Għaliex? Għax il-fatt li aħna nitamdu u nsiru għaġna waħda, San Pawl jgħid nitlaqmu, nerqu, dik tfisser il-kelma Magħmudija, nerqu fil-persuna ta' Ġesu, allura jekk aħna nsiru nafu minnu Ġesu u x'inhi l-missjoni tiegħu, se nsiru nafu wkoll bil-Magħmudija aħna x'inhi s-sejħa tagħna, xi ġralna, x'inhi r-rabta tagħna ma' Ġesu, x'inhi l-identità tagħna, tinja l-kelma proprja, l-identità tagħna bħala Kristjani. Il-Vanġelu jibda b'din il-frażi partikolari, gustusa. Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan. Meta għandna l-kelma poplu fil-Vanġelu ta' San Luqa, ifisser kulħadd. Kulħadd kien qiegħed jistenna, imma mhux biss jistenna, imma ħerqan. X'kien qiegħed jistenna l-poplu ta' żmien Ġesu? Nistgħu nkunu nafu dak li kienu qegħdin jistennew, dak li kienu qegħdin jixtiequ permezz ta' diversi gruppi eżistenti fis-soċjetà ta' żmien Ġesu. Kien hemm pereżempju il-grupp tas-Sadduċej. Dawn kienu nies fil-parti l-kbira tagħhom sinjuri, fil-parti l-kbira tagħhom jagħmlu parti mis-saċerdozju ta' madwar it-Tempju ta' Ġerusalemm, ħafna minnhom kienu saċerdoti tat-Tempju ta' Ġerusalemm.
kienu qegħdin jistennew dawn in-nies, il-poplu kien qiegħed jistenna, kienu qegħdin jistennew salvatur, xi ħadd li jsalvahom, xi ħadd li jippurifika, li jwassal għal perfezzjoni il-qima li kemm huma s-saċerdoti, is-Sadduċej, kif ukoll il-lut kollha kienu jagħmlu fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Kienu qegħdin jistennew saċerdot kbir. Kienu qegħdin jistennew lil xi ħadd illi fi żmien meta t-Tempju kien għaddej minn korruzzjoni kbira, biżżejjed insemmu xi eżempji, il-qassis il-kbir ma kienx għadu isejr jiġi elett, jiġi maħtur bħalma kien qabel minn missiera liben u biss mis-saċerdoti tat-Tempju le. Imma issa minn meta daħlu r-Rumani, ir-Rumani daħlu sistema li permezz tagħha is-saċerdot li l-iktar iħallas, li l-iktar jiflaħ jikkorrompi, kien jiġi maħtur bħala l-qassis il-kbir. U biex saċerdot seta' jiġbor il-flus kien l-ewwel imur idowr u jiġri u jħabbat kemm lis-saċerdoti u kemm lin-nies l-oħra ta' Ġerusalemm biex ikun jista' jiġbor l-aktar flus u sintendi jwiet ix-xogħlijiet. Iwiet ix-xogħol lil dak, iwiet ix-xogħol lil ieħor bħalma jiġri qabel l-elezzjonijiet biex ma ngħidx f'kull pajjiż imma almenu f'pajjiżna. Mhux hekk? Min iwiet dik il-ħaġa, min iwiet l-oħra, u ma dan kien hemm marbut reket korruzzjoni enormi. Nafu dan b'mod speċjali minn dak li jirrakkonta fuq is-saċerdozju tat-Tempju storiku ta' żmien Ġesu li ġieli semmejna Giuseppe Flavio. U allura dawn is-Sadduċej kienu qegħdin jistennew saċerdot li ma jkunx korrott. Saċerdot li jeħles isalva lit-Tempju mill-korruzzjoni li kienet tkaxkret ma' żmien u li kull ma jmur kienet qed tikber. Kien hemm gruppi oħrajn bħalma kienu l-Fariżej, bħalma kienu l-Erodjani, u dawn ukoll kellhom l-istennijiet tagħhom. Mhux se noqgħod nidħol fid-dettall tal-istennija ta' kull setta jew ta' kull grupp. Imma jew nduru ftejt fuq l-istennijiet tagħna. Għax aħna wkoll għandna stennijiet. Kull persuna għandha l-istennijiet tagħha. X'jien nistenna bħalissa f'ħajti? Li min huma x-xewqat l-iktar importanti għalija? X'inhu qiegħed iżommni milli norqod bil-lejl? X'inhu jżommni milli ma nkunx seren, ma nkunx tranquill? Dawn huma l-istennijiet tagħna. U ħafna drabi aħna bħal Lot ta' żmien Ġwanni l-Battista, aħna wkoll f'moħħna nivvintaw Salvatur. Nivvintaw persuna jew pjan jew proġett biex minn għalina ix-xewqat, l-istennijiet li aħna għandna bħalissa b'xi mod nissodisfaw. Kien ħarsu madwarna, nindunaw li l-istennijiet in-nies tal-lum jippruvaw jaqtawhom b'diversi modi. Pereżempju, li wieħed ikun fiżikament fit, fiżikament f'saħħtu. Pereżempju, li wieħed jipprova jsib is-serenità ta' moħħu. Allura eżerċizzi, yoga, meditazzjonijiet ta' kull tipu ta' kull fatta u l-bqija. Pereżempju, wieħed jista' jaħseb li s-salvatur ta' ħajtu jista' jkun il-kont li għandu l-bank. Xi ħadd ieħor jista' jaħseb li s-salvatur ta' ħajtu u l-akkumulu kemm jiġbor proprjetà. Xi ħadd ieħor jista' jaħseb li s-salvatur ta' ħajtu huwa kemm it-tfal jagħmlu progress u suċċess fil-ħajja soċjali. Kollha kemm aħna f'moħħna bħan-nies ta' żmien Ġwanni l-Battista nivvintaw Salvatur. U ma nistgħux ngħixu mingħajr dan is-Salvatur għaliex? Għax hu jagħtina t-tama, inqumu filgħodu minħabba fih. Ngħixu minħabba fih.
Imma dawn in-nies iltaqgħu ma' xi ħadd li ħasbu li kien is-Salvatur Ġwanni l-Battista illi kien raġel biżżejjed u qalilhom le ta' qegħdin tiżbaljaw mhux jien is-Salvatur. Mhux jien is-Salvatur. L-isfortuna tagħna illi is-Salvaturi li aħna mpinġu f'moħħna u li aħna nivvintaw f'rasna, ħadd minnhom u ħadd minn dawk in-nies li aħna mmorru ħdejhom ħafna drabi rridu nħallsuhom u x'hekk, irridu nitemewhom il-flus biex naslu aħna b'xi mod għal dan is-Salvatur li mpinġu f'rasna. Ħadd minnhom se jgħidilna le ta' is-salvazzjoni tiegħek mhux li tkun f'saħħtek fiżikament. Dik importanti ma mhux dik is-salvazzjoni tiegħek. Le ta' is-salvazzjoni tiegħek mhux li tidher sew, ta' mhux dik is-salvazzjoni tiegħek. Le ta' s-salvazzjoni tiegħek mhux li jkollok ħafna proprjetà. Ħadd mhux se jiġi u jkun raġel bħal Ġwanni l-Battista u jgħidulna le ta' mhux jien is-Salvatur. Ġwanni l-Battista kien raġel biżżejjed, kien sinċier biżżejjed biex lil-lowt ta' żmien jgħidilhom le ta' mhux jien is-Salvatur. Min kien Ġwanni l-Battista u fejn kien Ġwanni l-Battista? Aħna nafu mill-Evanġelisti kollha li Ġwanni l-Battista kien iben Zakkarja u Elisabetta u sa minn età żagħżugħa iddeċieda li jgħix fid-deżert bi stejl partikulari. Nafu kif kien jilbes u nafu x'kien jiekol. Jgħidilna l-Vanġelu ta' Salluqa kif kien jiekol u x'kien jilbes. U x'kien jagħmel? Ġwanni l-Battista kien jagħmel magħmudija. U jien naħseb li tajjeb illejla nippruvaw nifhmu ftit x'jiġifieri xi tfisser din il-magħmudija. Li kollha kemm aħna għamilna esperjenza tagħha, kollha kemm aħna tammidna, allura jixraq li nidħlu ftit fil-profond, fil-font ta' din l-esperjenza illi saret li ġrat fil-bidu ta' ħajjitna u li nagħmlu ma' wliedna u ma' wlied uliedna. Kif aktarx bdiet il-magħmudija ta' Ġwanni? Bdiet mill-bogħod ħafna. Il-magħmudija ta' Ġwanni differenti mill-magħmudija ta' Ġesu. Issa naraw. Però ħanibdew minn kif bdiet il-magħmudija ta' Ġwanni. Intom tiftakruha il-ġrajja ta' meta il-poplu ta' Iżrael, il-poplu Ludi, ħareġ mill-Eġittu. U wara li mexa biċċa mhux ħażin, mit-triq li mexxih ħalla minna, għax seta' jgħaddi minn triq oħra imma alla mexxih minn triq twila, wara li mexa biċċa mhux ħażin, sab ruħu fix-xatt tal-Baħar tal-Qasab. U ma kellux għażla. L-Eġizzjani mexxin warajh, ġejjin warajh biex jaqbduh jeħduh lura skjaf fl-eżilju, u qudiemu kien hemm il-baħar. U Mosè li kien qiegħed imexxi l-poplu imiet il-ħatar tiegħu jinferaq il-baħar u l-poplu ta' Iżrael li qed jaħrab mill-Eġittu kien għadu mhux poplu, in-nies li ħarbu mill-Eġittu, id-diversi tribujiet jgħaddu jaqsmu minn nofs il-baħar u jeħilsu propju dakinhar mill-iskjavitu mill-jasar tal-Eġizzjani li spiċċaw biex erqu fil-baħar. Il-ktib tal-Esod jgħidilna li kienet sara twila, velja twila għal mulej dakinhar. Issew nimmaġinaw ftit kienet tfisser din it-triq fil-baħar tal-Qasab. X'kienet tfisser il-ħelsien ta' dawn in-nies minn taħt il-jasar tal-Eġizzjani. Dawn in-nies saru sidien tagħhom infushom. Dawn in-nies ma baqgħux paljazza, ma baqgħux jiġu abbużati sempliċement għal kapriċċi tal-farawn u tan-nies tal-Eġittu. Dawn in-nies kellhom bil-mod il-mod fit-triq illi jagħmlu fid-deżert liġi. U l-liġi għamlithom poplu. Jekk kulħadd jobdi l-istess regoli, jekk kulħadd jobdi l-istess liġijiet,
allura nistgħu ngħixu flimkien fit-tranquillità, fis-serenità. Jekk kulħadd jobdi l-liġijiet, jekk kulħadd jiftiem flimkien, allura dan il-poplu jista' jkollu l-prosperità, jista' jgħix sinjur, jista' jkollu dak kollu li għandu bżonn. U din l-esperjenza li għamlu dawn in-nies mill-art tal-Eġittu skjavi fil-bżonn tal-laba jiġu maqdra kalpestati għal-ħelsien, għal-libertà, permezz tal-ilma, tal-baħar, tal-qasab. Imma x'jiġri? Din l-esperjenza dan il-poplu jerġa' jagħmilha meta wasal fix-xmara Ġordan. Ix-xmara Ġordan li tinżel min-naħa ta' fuq sa isfel min-naħa tal-Libanu mill-Hermon tibqa' niżla l-isfel sal-Baħar il-Mejjed kważi limiti tal-Eġittu għalkemm il-Baħar il-Mejjed ikun għadu l-fuq mill-Eġittu. Però din ix-xmara hija demarkazzjoni, hija konfini taqta l-art imwieda mill-art pagana b'mod ċar. Hija xmara tal-Ġordan, il-pont li jaqta minn fuq s'isfel din il-linja dritta, kważi dritta, li taqta minn fuq s'isfel mill-Libanu sal-Eġittu il-konfini tal-art imwieda. U meta l-poplu ta' Iżrael wasal biex jidħol fl-art imwieda, biex jaqsam ix-xmara Ġordan, ġrat bejn wieħed u ieħor ġrajja simili għal dik li kienet ġrat fil-baħar tal-qasab. Ġoswe għen li l-poplu jaqsam ix-xmara Ġordan biex daħal fl-art imwieda, u meta kien f'Gilgal, post rejb is-Samarija illum, f'Gilgal, Ġoswe jdur fuq il-poplu jgħidlu: aħna issa poplu ħieles, aħna issa rajna fidejna, aħna issa manna l-ħadd skjaf, manna l-ħadd jiskjavizzana, maħna skjavi ta' ħadd iktar. Tridu jew le inkunu il-poplu ta' Alla li ħelisna u li tagħna din il-libertà. Tridu jew le nilqgħu bidejna miftuħa l-kmandamenti li Alla tagħna fuq is-Sinaj biex dawn ikunu ir-regola, il-liġi li tmexxina bħala poplu. U dak il-ħin il-poplu jagħmel din l-għażla. Iwa aħna rridu. U propju qabel fil-bieb tal-art imwieda, qabel ma qasmu xmara Ġordan, il-poplu għamel din il-ħalfa kbira. S'intendija ħalfa illi jekk kif qasam xmara Ġordan, il-poplu beda jikser kontinwament. Allura x'kienet tfisser il-Mamudija ta' Ġwanni? Qegħdin l-istess it-tema prinċipali huwa l-ilma. L-ilma tal-baħar tal-qasab, l-ilma ta' xmara Ġordan. Ġwanni kien jgħammet fuq in-naħa l-oħra ta' xmara Ġordan. Interessanti, għax hekk nifhmu l-Mamudija ta' Ġwanni. Bħalli kieku rid jgħid lill-poplu: aħna biex inkunu veru poplu maħbub u mażul ta' Alla, kif xtaqna u kif ridna, biex inkunu poplu den ta' Alla, irridu nerġgħu lura, naqsmu l-konfini, noħorġu mill-art imwieda, nozzu fl-ilma ta' xmara Ġordan u nidħlu fl-art imwieda b'intenzjonijiet, b'deċiżjonijiet, bażliet li jaqblu mal-10 mandamenti. Tiftijem issa il-Mamudija ta' Ġwanni, dan kien l-iskop ta' din il-Mamudija. U Ġwanni kien ikun hemmhekk jgħammet fil-Ġordan. Allura hemmhekk min kien jinġabar? Kien jinġabru l-midinbejn. Kien jinġabru dawk li kienu jirrikonoxxu li l-patt ta' Alla, l-kmandamenti ma baqgħux jagħtu kasu. Kienu jinġabru dawk li ħajjithom kienet il-bot u l-bot ħafna minn Alla biex jagħmlu din il-Mamudija bħalli kieku qegħdin jerġgħu jidħlu fl-art imwieda, fl-art tal-ħelsien u jerġgħu jsiru poplu ta' Alla propju wara li jozzu fl-ilma tal-Ġordan. U Ġesu jgħidilna l-Vanġelu, Ġesu
ukoll fl-imkien mal-oħrajn, anzi wara li tgħammed kulħadd, jgħidilna l-Vanġelu wara li tgħammed kulħadd, Ġesu wkoll jitgħammed. Il-kelma Ġordan tfisser dak li jinżel, dak li jinżel. Bl-Arbi naħar għal irdum. Aħna nafu x'inhu irdum, irdum ħofra kbira, mhux hekk sis kbir irdum. Hekk jissejjaħ il-Ġordan, Jordan, Irdun. Għaliex qiegħed ngħidilkom dan? Il-Ġordan jitlaq mill-muntanja Hermon li hija għolja madwar 3000 metru il fuq mill-livell tal-baħar. U madwar 300 kilometru twejl il-Ġordan, il-xmara Ġordan, tinżel sa taħt il-livell tal-baħar, 400 metru taħt il-livell tal-baħar. Ippruvaw immaġinaw ftejt. X'differenza enormi ta' kważi 3 kilometri u nofs ta' dislevel 3000 madwar 300 metru taħt il-livell tal-Hermon. Ippruvaw riflettu ftit x'niżla qawwija, allura għaliex jgħidulu l-irdom il-Ġordan. X'niżla qawwija hemm f'dawn it-300 kilometru ta' xmara ta' ilma nieżel. Għalfejn qiegħed ngħidu dan? Għax sal-Luqa u l-Evanġelisti u l-għażla li jagħmel Ġesu li jinżel f'dak li nieżel Alla li jista' kollox, Alla li huwa l-ħallieq, il-Kreatur. Illi jinżel f'dak li nieżel. U saħansitra mhux jinżel biss f'dak li nieżel ma jodos iħalli lil ġwanni jagħmdu f'dak li jinżel għandha tifsira qawwija, għandha tifsira kbira lina. Tifsira enormi. X'inhi din it-tifsira? Ġesu jażel li juri lilu nnifsu epifanija, jażel li jagħmel il-manifestazzjoni tiegħu quddiem id-dinja l-ewwel darba billi jinżel, billi jodos, billi jinżel u jsir wieħed mal-mitembejn, jitgħammed wara l-mitembejn, wara li tgħammed kulħadd. Alla tagħna li hu kbir, u hawn niridu noqgħdu ħafna attenti, għax aħna ħafna drabi nattribwixxu, nipprojettaw id-delirji tal-kobor tagħna, id-delirji ta' grandezza tagħna fuq Alla. Għax Alla kbir, Alla jpattija, Alla ma jitħaq biħħat, Alla dan Alla li aħna nipprojettaw bħala xi ħaġa enormi kbira jispiċċa biex jitħallat mal-mitinbi, imma mhux biss. Kien hemm l-idea illi meta n-nies jinżlu jitgħamdu, Ġwanni għammet lin-nies fi xmara Ġordan, id-dnubiet jibqgħu fl-ilma fi xmara Ġordan, iħalluhom fl-ilma. Kif il-poplu ludi fl-Antejk kien iddeċieda li jħalli l-idu li ta' qabel, id-dnubiet ta' qabel, iħallihom l-ewwel wara l-baħar tal-Qasab, imbagħad wara xmara Ġordan, iħallihom qabel ma jgħaddi għall-Arti Mwieda. Hekk kull min kien jitgħammed minn Ġwanni kien jimmaġina li dawn id-dnubiet tiegħu beqgħu fi xmara. U dan xi fisser? Dan ifisser li dak li ma kellu l-ebda dnub jiċċappas, jitabba, kif jgħid San Pawl b'mod qawwi ħafna, San Pawl jgħidha b'mod goff, isir dnub għalina. Isir dnub għalina. U hawnhekk Ġesu juri lilu nnifsu u jibda jgħinna lilna kif għandna nkunu Kristjani. Allura l-umiltà fil-ħajja tagħna. Imma jagħtina ħin oħra importanti Ġesu,
Hint importanti ħafna. Kif niddirjaw mal-ħażen, kif niddirjaw mad-dnubiet, mal-ħażen ta' madwarna, ma xi ħadd li naraw jiżbalja madwarna, kif niddirjaw miegħu. Ġesu minflok li jippunta subajh, Ġesu minflok li jiġġudika, Ġesu minflok li jikkundanna, Ġesu minflok li jeqret, Ġesu x'jagħmel? Jidħol fil-ħmieġ, jitabba bil-konsegwenzi tal-ħażen tagħna. Ġesu x'jagħmel? Ġesu x'jagħmel? Isir wieħed magħna mal-mitinbejn. Allura l-ebda midneb ħadd minna ma jista' jistħi. Ħadd minna ma jista' jibża li ma jiġix milquh jew aċċettat. Ħadd minna. Minn dan Ġesu li sar dnub għalina. Hekk jibda l-missjoni tiegħu Ġesu u hekk jispiċċa. Jibdija fil-kjum mal-mitinbejn u kif jispiċċa. Imdendel bejn żewġ mal-fatturi, bejn żewġ nies ħżiena. Il-bidu u t-tmiem tal-ħajja ta' Ġesu u magħna il-mitinbejn. U allura Ġesu meta jażel dan l-istejl, dan il-mod ta' kif isalva l-bniedem, ta' kif isalva d-dinja, qiegħed jurina il-wiċċ tal-missier qed jgħidilna hu min hu u qed jgħidilna aħna min aħna bħala Kristjani. Jien ngħid għalija għal Ġwanni nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jisħoqlix inħolli l-qfieli tal-qorq tiegħu u jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Fi ftit kliem Ġwanni qiegħed jgħidilhom lin-nies u qed jgħid lilna illi l-mamudija tiegħu, il-mamudija li kien jgħammed bija u li tgħammed bija Ġesu, ma kienx ħlief ftit ilma illi jxarrab il-ġisem tal-bniedem, ixarrab lil min jodos fih. Imma ma kien ibiddel xejn dak l-ilma fil-font tal-persuna, fil-qalb tal-persuna. Waqt li Ġwanni jippreżenta lil Ġesu u għal Ġesu jgħid dan jammitkom bl-Ispirtu, mhux bl-ilma. Iwa l-mamudija tagħna bl-ilma bħala sinjal li jidher, imma dak l-ilma bħala sinjal li jidher lilna jagħtina l-Ispirtu. U l-Ispirtu mhux iċappas minn barra, mhux ixarrab minn barra bħall-ilma, imma l-Ispirtu jidħol ġewwa. U x'ispirtu hu? L-Ispirtu tiegħu nnifsu, l-Ispirtu ta' Ġesu. Bil-mamudija aħna nirċievu l-Ispirtu ta' Ġesu li jbiddilna mhux minn barra qabel konna nixfa u nixxarbu, imbagħad il-bqija għall-intenzjoni tagħna, x-xewqa tagħna jekk irridux ninbidlu jew le. Il-mamudija ta' Ġesu u jammitkom bl-Ispirtu u bin-nar. Il-mamudija ta' Ġesu hi bl-Ispirtu. Fi kliem ieħor jagħtina l-Ispirtu tiegħu minn ġewwa, li jbiddilna minn ġewwa. Jagħtina x-xewqa tajba, jagħtina l-intenzjonijiet tajba, jagħtina sens ta' sbuħija ta' verità minn ġewwa, li jbiddilna minn ġewwa. Jagħtina l-gost li nagħmlu t-tajjeb, jagħtina l-pjaċir li nħobbu, jagħtina l-gost li nissagrifikaw ruħna l-oħrajn. L-Ispirtu ta' Ġesu minn ġewwa. Dan jiġi permezz tal-mamudija. U dak ma jidirx. Ma jidirx. L-ilma li jxarrab jidher. Imma l-Ispirtu li aħna nirċievu permezz ta' dan l-ilma tal-mamudija li Ġwanni ma kienx jagħti fil-mamudija tiegħu, dak ma jidirx. U Ġwanni jkompli jgħid biex jispjega l-Ispirtu u n-nar. X'differenza bejn l-ilma u n-nar? L-ilma ixarrab minn barra. In-nar ibiddel, jitrasforma l-oġġett li jaqa' taħtu. Ma tibqax tarfu. Hekk jiġilu l-Kristjan li jitammet fi Kristu. Hekk jiġilu l-bniedem li jirċievi l-Ispirtu ta' Kristu permezz tal-mamudija. Bħalli kieku jinħaraq bin-nar. Dan li qed jgħid San Ġwan għall-mamudija ta' Ġesu. Ġesu jitammet. U waqt li kien qiegħed jitlob,
jiġru 3 affarijiet. Is-smewit jinfetħu. Niżel l-Ispirtu Santu u der fuqu fis-sura ta' ħamima. U mis-sema ġie leħen jgħid inti ibni l-għażiż fi ksibt il-għaxqa tiegħi. X'jiġrilu Ġesu? Propju f'dik l-esperjenza li jagħmel fil-Ġordan u għaw jgħid lill-missieru iwa jien irrid insalva lil bnedmin mhux bil-qawwa, mhux bis-seta, mhux billi nikkundanna. Irrid insalva lil bniedem mhux billi nixbet lil kulħadd warajja għax bil-fors minħabba l-biża. Le. Imma rrid insalva lil bniedem propju dak il-ħin Ġesu waqt il-mamudija qiegħed jgħidlu lill-missier irrid insalva lil bniedem billi nsir bniedem nidħol fil-ħażen tal-bnedmejn, nidħol fl-inkwiet tal-bnedmejn, nidħol fid-dwejjaq tal-bnedmejn u nagħtihom mod ta' kif jistgħu jgħixu anke fid-dwejjaq, anke fil-problemi, anke fid-diffikultajiet. Fi kliem ieħor, l-istil li nixtieq nagħżel biex insalva l-bniedem hu l-imħabba, li nkun ħdejn il-bniedem, li ninżel fil-qiegħ, li ninżel fil-ħama, hemm fejn ikun il-bniedem. L-imħabba, l-inħobb. Dan hu l-istil li jażel Ġesu. Stil li baqa' bih koerenti għall-aħħar. Tant li spiċċa identifika ruħu sar wieħed mal-midinbejn mal-ħżiena. Tant isalbuh. Dan hu l-istil li jażel Ġesu. Seta għażel modi oħra kif isalva d-dinja. Seta faqqa subajh u salva lil kulħadd. Seta għamel ħafna mirakli u fejja ħafna nies u kaxkar lil kulħadd tal-warajh. Seta ġie bis-seta u bil-qawwa werwer il kulħadd u kulħadd imur warajh. Le. Ġesu jażel l-istil issa naraw tal-qudiem tal-qaddej ta' Jaħwe. L-istil tal-qaddej talla. L-istil ta' dak li jaqdi għax iħobb. Dan hu Ġesu. Imma aħna qedna wkoll li qegħdin inkunu nafu minnu Ġesu biex insiru nafu l-identità vera tagħna minn aħna. Xi tfisser tkun Kristjan mammet f'Ġesu. Xi tfisser ikollok l-Ispirtu ta' Ġesu. U allura waqt li kien jitlob hawn tidħol mill-ewwel l-idea ta' relazzjoni kontinwa ma' Alla. Ġesu f'relazzjoni kontinwa mal-missier. Il-bira hawnhekk ftit wara dal-ħin kien hawn il-Knisja mimlija bla rajjes u kien hawn koppja għamlet testimonjanza xhieda. U ir-raġel waqt li kien qiegħed jitkellem għal xi ħaġa li laqtitni. Għal Alla mhux biżżejjed il-quality time. Għal Alla mhux għal mara. Nista' ngħidilkom min kien Gianluca Bezzina, dak il-kantant, kien hu l-mara. Għal Alla mhux biżżejjed il-quality time imma għandu bżonn tal-quantity time. Alla jridna kontinwament f'komunjoni f'kuntatt miegħu. Ġesu li jitlob, Ġesu f'relazzjoni mal-missier. Kemm tkun differenti l-ħajja tagħna nisranija meta aħna inħossu din ir-rabta, dan il-kuntatt li l-missier għandu magħna kontinwament. Il-missier li jinteressa ruħu fija fil-problemi tiegħi, fid-diffikultajiet tiegħi, tant li bat lil ibnu biex jgħix l-istess diffikultajiet tiegħi, l-istess problemi tiegħi, l-istess. Ħallini nħoss li qiegħed miegħi. Ħallini nħares lejh u ngħidlu imma int x'tagħmel f'din is-sitwazzjoni. U meta jiġri dan, l-ewwel effett ta' Ġesu li jitlob ikun li jismewiet jiċċartu. Ismewiet infetħu. Tiġina f'moħħna il-karba tal-profeta Iżajja li konna nisemgħu fil-ġranet li għaddew tal-Avvent. Mhux li jiċċartu smewiet u tinżel. Interessanti anke l-idea tas-sema li kellhom il-Lowt. Il-Lowt kienu jemnu li s-sema propju diviżjoni tkopri l-art bħal tinda. Mis-sema l-isfel jgħixu l-bnedmejn, mis-sema l-fuq hemm Alla. Interessanti għax huma kienu jgħidu li din il-kutra li tagħti id-dinja kienet magħmula minn 7 livelli, 7 smewiet għall-Lowt. Ara kemm kien diffiċli li minn isfel tgħaddi għal fuq minn fuq għal isfel. U jerġa'
jgħidu li bejn sema u ieħor, immaġinaw 7 smewiet, 7 livelli. Bejn sema u ieħor hemm 500 jum mixi. Bejn sema u ieħor 500 jum mixi. Interessanti. Kif kienu jimmaġinaw il-lot, id-differenza bejn issa din is-separazzjoni, din il-firda, din spiċċat. B'Ġesu spiċċat. Bil-mamudija, Ġesu u aħna nsiru ħaġa waħda. Għalhekk ismewit infetħu. L-istess ħaġa bejn wieħed u ieħor li tiġri fl-aħħar tal-passjoni. Il-velu tat-tempju jiċċarrat minn fuq s'isfel. Il-velu li kien jagħti l-qaddisejn għaliex. Għax issa Alla huma l-bniedem, il-bniedem huma Alla. Aħna ngħixu flimkien. L-istess Alla sar wieħed minna bniedem. Imbagħad niżel l-Ispirtu Santu der fuq fis-sura ta' ħamiema. Kemm sabiħa din ix-xena, din l-ikona. Għaliex San Luqa jippreżenta li fil-mument tal-mamudija jinżel l-Ispirtu Santu fuq Ġesu u joqgħod fuqu bħal ħamiema. L-Ispirtu Santu fl-Iskrittura huwa mxebbaħ ma' diversi elementi, mal-ilma pereżempju, imma jiġbaħ ukoll huwa mxebbaħ ukoll mal-ħamiema, ma' tajra. Fil-bidu tal-Ġenesi, fil-bidu tal-ħolqien, l-awtur tal-Ġenesi jgħidilna li l-Ispirtu ta' Alla kien jittajjar fuq il-kaos. U dak l-Ispirtu ta' Alla li kien jittajjar fuq il-kaos kien il-bidu tal-ħolqien. Allura meta hemm l-Ispirtu ta' Alla jfisser li hemm ħajja, hemm ħolqien, il-bidu tal-ħolqien. Hekk jerġa' jiġri fid-diluvju. Il-ħamiema li titla' u ma terġax lura għax reġgħet bdiet ħajja ġdida. Hemm il-possibilità ta' ħajja. U hawnhekk San Luqa qed jgħidilna li l-Ispirtu jiġi bħal ħamiema fuq Ġesu għax f'Ġesu tibda ħajja ġdida. Jibda ħolqien ġdid. U interessanti ħafna għax San Luqa joqgħod attent li jgħidilna der fuqu fis-sura ta' ħamiema. Traduzzjoni litterali turina illi il-ħamiema sabet il-bejta tagħha f'Ġesu. Intom tafu li il-ħamiem tal-post. Iżomm il-bejta. Iżomm il-post fejn jista' jgħid hawnhekk posti, hawnhekk nistrieħ. Dik il-ħamiema, l-Ispirtu Santu, meta niżel fuq Ġesu, meta jinżel fuqna, aħna Kristjani meta nitamdu, isib il-post tiegħu, jistrieħ. Jekk innutajtu fil-kant li għamilna waqt li konna qegħdin bil-qeda wara l-qari, l-Ispirtu tal-Mulej qed jistrieħ fuqi, isib postu fuqi bħal dik il-ħamiema. U fl-aħħar, inti ibni l-Aziz li fik sibt il-għaxqa tiegħi leħen mis-sema. Il-missier ftejt jitkellem direct speech, ftejt fil-Vanġelu kollu. Imma kull darba li jitkellem dejjem jgħid l-istess ħaġa. Jitkellem hawnhekk u jitkellem fit trasfigurazzjoni. Qisu d-diska weħlitlu. Jaf jgħid ħaġa waħda biss. Inti ibni l-Aziz. Inti ibni l-Maħbub. U din jgħidha l-Ġesu u jgħidha għalik għal kull wieħed u kull waħda minna aħna li mamdejn. Din il-mamudija. Id-dikjarazzjoni min-naħa ta' Alla li inti ibnu l-Aziz. Imma din il-kelma tfakkarna wkoll fl-Iben Aziz illi Alla fl-Antik Testament kien qabbad biex jiġi joffri b'sakrifiċċju lill-Abraham biex joffri l-ibnu Iżak, ibnu il-waħdini u li hu kien iħobb. U minn flok Iżak Alla jażel, minn flok jent li ħaqna l-emilna, ħaqna n-nuqqas ta' fedeltà tagħna minn flokna l-Iben il-Aziz tal-missier, Iżak il-ġdejt ikun Ġesu, inti ibni il-Aziz. Li fih sibt il-għaxqa tiegħi. U hawnhekk għandna riferiment ieħor u nagħlqu bih. Għal-kapitlu 42 tal-profeta Iżajija, il-qaddej ta' Alla, illi fih Alla jsib l-għaxqa tiegħu. Għaliex? Għax dan il-qaddej jista' jkun li kien personaġġ storiku
jew le, ma nafux jekk kienx persuna waħda jew kollettività. Dan il-qaddej ta' Alla, l-iskop tiegħu, il-missjoni tiegħu kienet sempliċement li jgħin lill-oħrajn, li jħobb lill-oħrajn, li jfittex li l-oħrajn ma jkun jonqoshom xejn, li jerfa' l-piżijiet tal-oħrajn, li jerfa' d-dwejjaq tal-oħrajn, li jisma' d-batijiet tal-oħrajn. U l-leħen mis-sema isejjaħ fuq Ġesu, inti jibni il-maħbub li fik jien nitaxxa, fik jien insib l-għaxqa tiegħi. Dan hu l-istil tal-mulej tagħna, dan hu l-istil ta' Ġesu, l-istil tal-imħabba li jażel fil-magħmudija. Ġesu jmur jitgħammed sempliċement biex juri għaw il-manifestazzjoni għaw l-epifanija biex juri bliema mod rid jidher fid-dinja quddiem il-bnedmin. Allura neħħuha l-idea minn moħħna ta' Alla frattarija, ta' Alla storbju kull fejn ikun, ta' Alla li bil-forsi tinduna bih, inneħħuha din l-idea. Ta' Alla li għamel manifestazzjonijiet kbar, inneħħuha din l-idea. Ta' Alla li tħares lejh u tibqa' affaxxinat, inneħħuha din l-idea. Alla tagħnu Alla moħbi. Għaliex? Għax l-imħabba ma tagħmilx storbju. Għax l-imħabba ħafna drabi moħbija. Għax il-qadi jekk hu qadi ta' veru jsir minn taħt mingħajr ma jistenna lura. U dan huwa Alla tagħna. Jalla aħna li aħna mamdin fih niskopru dan l-ispirtu, dan in-nar li qiegħed fina. Kif tafu intom fil-ħajja tagħna hemm diversi mħabbiet. Hemm diversi mħabbiet, l-imħabba tal-ħbieb, l-imħabba ta' fuq ix-xogħol, l-imħabba tal-namrati, l-imħabba ta' żwieġ, hemm diversi mħabbiet. Imma m'hemmx imħabba ikbar minn dik ta' bejn om u iben om u bint, missier iben, missier bint. L-imħabba tal-ulied, m'hemmx imħabba ikbar minn dik. U għalhekk lilna Alla jsejħilna ulied permezz tal-magħmudija, aħna ulied. U l-aħna ulied induru lejh u b'sentimenti veri ta' telqa fidejn dan il-missier tagħna inkantaw flimkien. Li inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna, ħobsna ta' kuljum. Ħatina llum. Aħfrilna it-nubit tagħna, aħfrilna it-nubit tagħna, bħalma aħna l-kol naħfru li min ħatija għalina iddaħħalniex fl-ebda tiġrieħ, jistaħlisna minn kull dani, missierna.
il-mulej ma'kom, iberikkom u jħariskom alla lista kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. B'dak l-innu ta' tmiem din iċ-ċelebrazzjoni naslu fl-eluq ta' din ix-xandira diretta li wassalnilkom is-Santwarju ta' Pinu llum ukoll għal darb'oħra bil-lezzjo divina f'dan il-ħadd tal-Magħmudija tal-Mulej, ħadd li jala iż-żmien liturġiku tal-miliet. Dawn il-lezzjo divina ta' kull nhar ta' ħadd fil-għaxija fis-6:30 minn ta' Pinu jibqgħu għaddejjin matul iż-żmien ta' matul is-sena, iż-żmien ordinarju, inħeġġukom tingħaqdu magħna minn ħadd tal-ieħor biex insegwu u ngħixu l-kelma ta' Alla infissra b'mod hekk ħaj minn saċerdoti u biblisti. Intom tistgħu wkoll tisimgħu mill-ġdid jew taraw mill-ġdid dawn iċ-ċelebrazzjonijiet fuq il-YouTube u l-Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex. Grazzi għal darb'oħra illi kontu magħna, nixtiequlkom il-kumplament tal-lejl it-tajjeb.